tkompli il-kampanja Miegħek għal Malta. Kampanja li daħlet fit-tielet ġimgħa tagħha b'attivitajiet ta' kuljum fid-diversi lokalitajiet u mhux binqas bid-dibattitu fl-Università fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien ferm konvinċenti u fejn intlaqa tajjeb ferm mill-istudenti universitarji. Din it-tielet ġimgħa tagħlaq breli kbir fil-padiljun sportiv ta' Kordin. Qabel id-diskorsi politiċi dawk li se jattendu għal dan ir-rally se jkunu jistgħu jgawdu minn mużika u kant permezz ta' DJs u kantanti li se jkunu qed imexxu il-warm-up ta' din l-attività. Ma' Net News jikkumenta s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Nhar il-Ħadd rally ma' rally tal-Partit Nazzjonalista ġewwa l-Padiljun ta' Kordin inbidel il-venue anke minħabba illi rapportat temp kienet jindika possibilità viva ta' xitallu u ħadħlu ġewwa ħalli n-nies ikunu jistgħu jiġu jipparteċipaw jisimgħu il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li nkunu għall-ken u l-bot mill-Maltemp. Allura inħeġġixkom sabiex tingħaqdu magħna sabiex tiġu tisimgħu il-messaġġ tal-partit ħalli wkoll nkomplu bil din il-mixja bħala parti mill-preparazzjoni għall-elezzjoni ta' 26 ta' Marzu. Ir-rally tal-ħadd f'Kordin jibda fit-3:30.